Fil-qorti bdiet tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' 3 akkużati mixlija li poġġew il-bomba mal-qiegħ tal-karozza tan-negozjant Awċi Mario Scicluna fl-4 ta' Jannar li għadda fil-Fgura. It-3 akkużati Paolo Farrugia magħruf bħala l-Quattro, Jonathan Farrugia magħruf bħala Gianni Tannina u Lorenzo Callus magħruf bħala l-Ħeswes deru quddiem il-Maġistrat Claire Staffrat Zammit it-3 filgħodu. Fl-awla, l-Ispettur Kitarno spjega fid-dettall dwar kif il-pulizija waslet 3 akkużati. Qal li r-raġuni li l-bomba ma ħaditx kienet minħabba li l-mobile li miegħu kienet imqabda kellu batterija baxxa. U għażiet jgħid li minn telefonati li l-pulizija rnexxiela tinterċetta l-akkużati ta'thom rashom wara li sar magħruf fil-midja li l-bomba ma ħaditx. Fil-fatt, Paolo l-Quattro ta' struzzjonijiet sabiex jintrema l-mobile li ntuża sabiex tiġi attivata l-bomba minn fuq is-sura għal isfel. Spjega li l-pulizija qed tifli kważi 72 siegħa ta' filmati minn fuq kameras fil-viġinanzi ta' minn fejn seħħ l-attentat biex tiġi attivata l-bomba fejn sa issa ġiet osservata vettura ta' wieħed mill-akkużati. L-Ispettur Arno spjega kif il-bomba kienet magħmula minn bord imwaħla ma' mobile tat-tip Nokia, is-siġillata ġo borża ta' silikon b'detonatur magħha li hu maħsub li kien jinkludi splussiv tat-tip TNT. Fil-qorti ħareġ ukoll kif is-SIM card użata f'din is-sistema inxtrat minn Bormla u ġiet attivata f'Mejju tas-sena l-oħra u li minnha saru diversi telefonati. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-mobile ta' Lorenzo Callus kien ikun osservat diversi drabi fl-istess postijiet tas-SIM card użata mal-bomba fosthom qrib id-dar tiegħu. Dakinhar tal-arrest fil-15 ta' Marzu l-Ispettur Arno spjega kif fid-dar ta' Lorenzo Callus magħruf bħala l-Ħeswes instabu fija sustanzi illeċiti, revolver u munizzjon flimkien ma' 3 mobiles, smartphones u SIM card. Fil-fatt huwa spjega kif 5 mobiles kienu dejjem qed jimxu flimkien fil-jiem ta' qabel li saret il-bomba. Intant, fil-qorti ħareġ ukoll kif Paolo l-Quattro ġie arrestat fuq l-luzzu tiegħu f'Birżabuġa. L-Ispettur Arno spjega kif l-investigazzjonijiet iddeterminaw kif l-istess Farrugia kien avviċina lil vittma Mario Scicluna u offrilu li jbelu diversi karti ta' kreditu fuq materjal ta' kostruzzjoni. Fil-fatt, Scicluna kien għadda somma ta' 100,000 euro lil Quattro f'Novembru, madankollu tal-aħħar ma onorax il-ftehim bejn iż-żewġ partijiet. Dan kif kien żvela One News ftit tal-jiem ilu. Madankollu kien ftit tal-jiem wara l-4 ta' Jannar li Paolo Farrugia marsa biex jagħti dak dovut lil Mario Scicluna. Fil-qorti il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Kitarno filwaqt li l-avukati Franco De Bono, Arter Azzopardi u Roberto Montaldo qed jidhru għall-akkużati u l-avukat Mario Mifsud qed jidher parte ċivili għall-vittma Mario Scicluna u s-sieħba Elaine Galdes.